Mix-xahar id-dieħel id-Dipartiment ta' Dwana se jintroduċi sistema ġdida għar-rilaxx tal-merkanzija, sistema magħrufa bħala National Import System. Allen Mamo, direttur fid-Dwana, qal li kien ikun sogru kieku d-Dipartiment kompla jsostni s-sistema l-qadima anke minħabba l-ispejjeż u l-komplikazzjonijiet involuti fil-manteniment tas-sistema. Ilha li ġiet introdotta mill-2004, naturalment it-teknoloġija inbidlet, ċertu problemi minħabba anka overload ta' xogħol ma kienx qed tiflaħ għalija, il-manutenzjoni tagħha ma baqgħetx iktar sostenibbli, allura naturalment kellna naħsbu għal sistema ġdida biex taqdi l-funzjonijiet tat traders u tal-kummerċ in ġenerali aħjar. Kien għalhekk li Dwana realizzat l-urġenza għal bżonn tal-bidla. L-Aġenzija tal-Gvern MITA ġiet fdata bl-iżvilupp ta' sistema ġdida u biex ikun żgurat li l-proġett ikun kompatibbli ma' regolamenti tal-Unjoni Ewropea saru diversi laqgħat mal-uffiċjali ta' Dwana. Kien għalhekk li fih dan is-sezzjoni tal-IT ta' Dwana twaqqaf tim ta' implementazzjoni biex jaħdem id fit mal-esperti tal-MITA u jipprovdilhom is-sostenn neċessarju pass pass mal-iżvilupp tas-sistema. Sistema importanti ħafna għall-importaturi. Jekk ma jinqala xejn jekk il-bambineriet is-sistema ħadd tiġi implementata nhar it-tnejn 31 ta' Lulju, ħadd tkun ħafna iktar user friendly għall-importaturi u min jagħmel dikjarazzjonijiet f'isem l-importaturi, ħadd tkun iktar effiċjenti naturalment l-iskop tagħna huwa li min ikun qed jagħmel użu ta' din is-sistema ikun ħafna sodisfatt iktar bir-riżultat aħħari tagħha. Min barra l-introduzzjoni ta' din is-sistema, id-Dipartiment ta' Dwana huwa impenjat li jdaħħal sistemi oħra fil-qasam ta' teknoloġija tal-informatika li għandhom ikunu jaħdmu sal-2020 skont il-ħtiġijiet stabiliti mill-Unjoni Ewropea. Barra minn hekk, dan l-aħħar id-Dipartiment ta' Dwana vara l-ewwel verżjoni tal-Customs Mobile App, li permezz tagħha jkunu magħrufa l-avviżi tad-Dipartiment u informazzjoni utli oħra. Id-Dipartiment għandu waħda mill-prijoritajiet ewlenin tiegħu li jifrex kemm jista' s-servizzi online biex bekk il-klijenti dejjem jinqdew aħjar.